L-eks kapu deputat nazzjonalista Adrian Delia iddefenda lil Joe Giglio, il-kelliem għall-intern tal-Partit Nazzjonalista li qed jidher għal wieħed mit-tliet akkużati b'irregolaritajiet fit-trasport Malta. Fl-istess waqt Delia ħareġ ikun partiġjan fuq l-allegat irregolaritajiet u attakka lill-Gvern. Iżda mistoqsi jekk jarax xi ħaġa ħażina li d-deputat tal-Oppożizzjoni qed jiddefendi persuna implikata fir-regolaritajiet fit-testijiet tas-sewqan, Delia ddefenda lil Joe Giglio. Jekk xi ħadd mhux kapaċi jagħmel id-differenza bejn dak illi jgħid jagħmel jistqar u jaġixxi l-politiku u dak illi jipprattika avukat. Fil-każ ta' allegat irregolaritajiet Joe Giglio qed jidher għal Raul Antonio Paċ, wieħed mit-tliet akkużati, mhux l-ewwel darba li Giglio spiċċa f'dan il-konflitt bejn il-kruċjata tal-Partit Nazzjonalista u l-interess personali f'xogħlu. Hekk ġara fil-każ ta' kuntratt ta' xiri ta' dajes minn Transport Malta li l-awtorità ma kinitx kuntenta bihom u ma ħallsitx għalihom. Dwar dan il-każ il-Partit Nazzjonalista għalli kien hemm tender maħmuġ li ntrebaħ minn min issa qed jiġi diffiż fil-qorti mill-istess Joe Giglio. Bil-kejl tal-Partit Nazzjonalista, Joe Giglio mhux biss issa qed jiddefendi tender maħmuġ iżda anke persuna implikata fir-regolaritajiet.